Il-Fondazzjoni għal ħarsin Soċjali inawgurat blokka ta' appartamenti fil-Ħamrun li ser tilqa' fiha 7 żgħażagħ li għandhom bejn 12 u 18-il sena li jinsabu taħt ordni ta' ħarsin. Dan tħabbar mill-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal ħarsin Alfred Grixti fejn spjega li permezz ta' dawn it-tip ta' residenzi dawn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jitrawmu f'ambjent ta' familja u fl-istess waqt ikunu mħarsa kif ukoll mejjuna sabiex isiru adulti responsabbli. Din il-binja hija waħda minn 14 illi fihom il-Fondazzjoni qed tospita total ta' 52 persuna vulnerabbli li jinkludu 19 minuri fosthom tfal u żgħażagħ, 33 vittma ta' traffikar tal-persuni, kif ukoll residenti oħra li sfaw vittmi ta' vjolenza domestika, kif ukoll abbuż ta' droga. Glenda Kurmi, is-Service Manager tal-Fondazzjoni, spjegat li dawn iż-żgħażagħ ser jgħixu f'ambjent ta' familja u fl-istess waqt ser jitrawmu sabiex ikunu indipendenti. L-antana huwa li aħna nipprovdu ambjent ta' familja kemm jista' jkun. Ħankunu qegħdin ukoll nagħlmuhom ċertu skills li huma għadhom mhumiex attrezzati bħal life skills u social skills. Ħankunu wkoll qegħdin nakkumpanjawhom u nħeġġuhom biex imorru l-iskola fejn huwa possibbli. U jkollna wkoll dawk is-sitwazzjonijiet fejn eventwalment minħabba li l-maġġoranza ħajkunu żgħażagħ ħankunu wkoll qegħdin ngħinuhom biex isibu impjieg. Waqt l-inawgurazzjoni ta' din il-blokka ta' appartamenti, il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon saħaq dwar l-importanza li dawn l-individwi jkunu mejjuna sabiex eventwalment ikunu membri sħaħ tas-soċjetà. Dottor Falzon qal li parti mis-servizz li toffri l-Fondazzjoni huwa li jingħata servizz ta' appoġġ f'sens holistiku. Dan il-unit effettivament se jkun jipprovdi għal 7 persuni ta' tagħhom varja minn 12 għal 18. Nippruvaw hawnhekk f'unit indipendenti biex ngħidulek fil-komunità nagħtu appoġġ holistiku mhux appoġġ jas biex li tajna saqaf imma kemm jista' jkun dak li jkun iħossu li qed jgħix kemm jista' jkun f'dar. Dottor Falzon qal li dawn l-inizjattivi huma xhieda tal-impenn li għandu dan il-Gvern fil-qasam soċjali fejn jgħin lil dawk il-persuni li sfaw vittmi ta' ċirkostanzi li sabu rwieħhom fihom.